Reġgħet bdiet tisħon il-qija fil-Partit Nazzjonalista. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd fejn qalet kif is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli u l-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono qed jibqgħu jkunu medda li posthom mhux ser jibqa' tennibbli konsegwenza ta' bidla fl-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Bidla li permezz tagħha deputati ma jkunux jistgħu jokkupaw dawn il-karigi. Puli u De Bono mhux l-ewwel deputati li okkupaw dawn il-karigi u għalhekk qed jidher evidenti li din mhi xejn għajloba biex iż-żewġ allejati ta' Delija jintwerew il-bieb ta' barra. Il-Gazzetta Kulħadd komplet tgħid li kif żvelat il-ħadd li għadda Clyde Puli ħassu irtat meta nduna b'din il-logħba kontrih, ħaġa li Delija kien konxju tagħha. Il-Kulħadd żvelat ukoll kif il-kandidat preferuta Delija din il-karika kien Frank Psajla, l-eks kandidat għall-Parlament Ewropew. Iżda Psajla wkoll ħassu xi ftit diżappuntat bil-fatt li fl-elezzjoni ta' Ġunju li għadda ma kienx elett. Iktar minn hekk jista' jkun li Psajla ma jiksibx għal kollox l-appoġġ tal-fazzjoni ta' Sajmi Busuttil li ma nsejtx kif ix-xuta qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Il-kampanja kemm felaħ kontra Kaza u rid jeliminah. Għalhekk jidher li issa ser ikun Francis Zamid-Dimek li ser jikkontesta lil Puli dan sakemm ma tkunx imbuttata qabel l-emenda fl-istatut u Puli lanqas ikun jista' jikkontesta. Fost dawk li appoġġjaw din il-bidlem Luis Gallia li hu fdat bir-riforma fil-Partit Nazzjonalista. Id-dikjarazzjoni ta' Puli ser jikkontesta kienet interpretata wkoll bħala mossa biex torbot idejn Luis Gallia u fl-istamperija qed tinħoloq tensjoni ġdida. Jekk tgħaddi ta' dawk li jridu din il-bidla tkun milquta wkoll Kristi De Bono, allejata oħra ta' Delija. Fil-fatt, dawk ta' madwar Delija qed jilmentaw li huma l-ar li dejjem imorru għax il-kap moħħu biex jintoġob mal-fazzjoni ta' Busuttil. Jidher li n-nies madwar De Bono qalu li ma tantx ser tirreżisti l-bidla għax xebet tagħmel ġlidiet mitlufa. Bżewġa jitlef iċ-ċans li jidħol lura fil-Parlament wara li kien hu l-unika wieħed li kien lest iċedi s-siġġu lil Adrian Delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.